Bħal qormi qed ifakkar il-75 sena anniversarju minn meta ħarġet l-istatwa ta' San Bastian mat-toroq ta' qormi. Kien lura fid-9 ta' Lulju 1944 hekk kif għadda l-eqel tat-tieni gwerra dinija li l-istatwa ta' San Bastian ħarġet għall-ewwel darba mat-toroq ta' qormi. Dakinhar l-istatwa ħarġet mill-Knisja żgħira hekk kif inhi magħrufa u li baqgħet tintuża sal-bidu tat-tmeninijiet. Dan l-anniversarju speċjali għall-qriema qed tkun imfakkar b'festi speċjali f'ħal qormi. Dan hekk kif issib filgħodu l-istatwa ta' San Bastian ħarġet minniċċa sabiex tibda dawn il-festi speċjali li se jwaslu għal ħadd 21 ta' Lulju. Parti mill-qofol ta' dawn il-festi speċjali se tkun nhar it-tlieta fil-75 anniversarju tal-ewwel darba li ħarġet l-istatwa ta' San Bastian. Fil-fatt f'ċerimonja meqjusa bħala storika għall-qriema, l-istatwa se toħroġ mill-Knisja Arċipretali ta' San Bastian u tmur lejn iż-żona tal-Vitorja li hija parti mill-parroċċa ta' San Giorgio. Iċ-chairperson ta' dan l-anniversarju, is-Sur Charles Saliba, qal li l-purċissjoni se tgħaddi minnhaw minħabba li hu mifhum li l-kult ta' San Bastian beda minn dawn in-naħat, fil-waqt li fiċ-ċelebrazzjoni se jieħdu sehem fiha ż-żewġ parroċċi. Hemmhekk hu mifhum li kien hemm kappella fi żminijiet jiġifieri l-qajr fuq 500 u qabel li kienet iddedikata San Bastian u allura ħammorru hemmhekk biex infakru anke minn fejn beda l-kult ta' San Bastian. U f'dak il-lokal sa jkun hemm iż-żewġ arċipriti, l-arċipriet tal-parroċċa ta' San Giorgio u l-arċipriet tal-parroċċa tagħna li flimkien ħajamlu mument ta' talb u wara l-purċissjoni tibqa' niesla hawnhekk. Il-purċissjoni se tispiċċa fil-Knisja l-qadima fejn l-istatwa ta' San Bastian se tkun hemmhekk għal dawk il-jiem sakemm imbagħad 2-15 ta' Lulju l-istatwa terġa' lura lejn il-Knisja Arċipretali ta' San Bastian. Il-messaġġ ta' dan l-anniversarju huwa kunu intom ukoll qaddisin. Li l-arċipriet ta' din il-parroċċa Dun Eukariz Zammit qal dan il-messaġġ qalu San Pietru lid-dixxipli. L-arċipriet qal dan il-messaġġ huwa importanti għaliex San Bastian irid jara lill-uliedu biex jimxu b'mod tajjeb fil-fidi tagħhom. Huwa kompla billi qal dan il-mument huwa importanti għall-parroċċa. Għal parroċċa dan il-mument huwa mument importanti ħafna. Għaliex San Bastian huwa l-patron protettur ta' din il-parroċċa u allura rridu nħallu ħidawwalna. Billi jekk fuq l-eżempju tiegħu aħna wkoll nippruvaw inħobbu lil Ġesù. Dan l-anniversarju qed jaqgħad liż-żewġ parroċċi ta' qormi hekk kif anke l-banet mużikali se jkunu qegħdin jieħdu sehem. Aħna ħassejna wkoll li din id-darba għandna mmorru fil-post minn fejn beda l-kult ta' San Bastian biex flimkien niċċelebraw din l-okkażjoni flimkien din hija okkażjoni ta' qormi kollu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.